Insellmilkom, grazzi sinjuri ġurnalisti tal-li ġobkom tattendu lejla kemm qed nieħu pjaċir illi wara numru ta' ġimgħat nerġa' niltaqa' magħkom b'mod dirett. Dan huwa pjaċir kbir tiegħi. Ifisser ukoll ritorn għan-normalità. In-normalità illi tant ilna qaċċana li f'dawn l-aħħar ġimgħat, nhar il-ġimgħa 5 ta' Ġunju nistgħu b'mod konkret nitkellmu illi iva se nkunu qegħdin nirritornaw għan-normalità tal-ħajja sempliċi kif il-koll inħobbuha, kif il-koll nixtiequha. Dan huwa grazzi għal poplu Awċi u Malti illi tant għamel sagrifiċċji f'dawn l-aħħar ġimgħat, tant kien dixxiplinat, bekk kellna dawn ir-riżultati sbieħ illi qegħdin ngħixu llum, grazzi lill-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, grazzi lil kull min ħadem b'mod ġenerali. 5 ta' Ġunju se jidħlu fis-seħħ it-tneħħija tal-bqija tal-miżuri restrittivi illi konna daħħalna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Infakkar li fl-4 ta' Mejju tneħħew l-ewwel set ta' miżuri restrittivi, 22 ta' Mejju tneħħa it-tieni set ta' miżuri. Ir-riżultati mill-aspett mediku mhux talli ma telgħux il fuq, ġifieri dik li tkellmu dwar l-spike jew it-tieni mewġa, mhux talli ma mmaterjalizzatx, talli bis-saħħa ta' kulħadd bil-ħidma illi għamel kulħadd, in-numri baqgħu niżlin l-isfel. Professur Gawci, il-Deputat Prim Ministru, se jkunu qegħdin iħabbru l-istabbilimenti, l-bqija tal-istabbilimenti li se jkunu qegħdin jiftħu nhar il-ġimgħa. 8 ta' Ġunju, ġurnata tant mistennija, jiġifieri bħallum ġimgħa 8 ta' Ġunju, budget multimiljonarju. Xi ħaġa illi hija meħtieġa f'dan il-mument biex nerġgħu nagħtu stimolu lill-ekonomija tagħna biex ninċentivaw il-bżulija, biex nirringrazzjaw lin-negozji tagħna li tant kienu reżiljenti f'dawn l-aħħar ġimgħat, anke wkoll bl-għajnuna li tajna diġà bħala weight supplement u f'diversi forom ta' għajnuniet oħra, issa wasal il-mument illi inkomplu ninċentivaw il-bżulija, li nkomplu ninċentivaw in-negozji tagħna biex jaħarbu jiġru. Dejjem kellna din l-istrateġija. Sa mill-bidunet meta ħabbarna l-ewwel pakkett ta' inċentivi finanzjarji, it-tieni pakkett ta' inċentivi finanzjarji, dejjem tkellimna illi fil-mument li l-affarijiet jiġu għan-normalità u dejjem konna konvinti li se mmorru lura għan-normalità, il-businesses tagħna ikunu up and running. Hekk se jiġri nhar il-ġimgħa u għaldaqstant nhar it-tnejn mbagħad ser inkomplu b'dan is-sostenn finanzjarju ġdid bl-inċentivi ġodda li se nkunu qegħdin nagħtu fost oħrajn lin-negozji tagħna hemm miżuri li huma targeti tan-negozji tagħna, hemm miżuri oħrajn li jolqtu firxa wiesa tal-poplu ma kollha fuq prinċipju wieħed li jinċentivaw il-bżulija u li jinċentivaw l-investiment. L-ewwel ta' Lulju. It-target date oħra importanti f'dan it-timeline illi semmejt, il-ftuħ tal-ajruport tagħna lejn 19 il-pajjiż, ġifieri titjiriet lejn 19 il-pajjiż li se nkunu qegħdin nitkellmu dwar li huma u l-istess se nkunu qegħdin nirċievu turisti u persuni minn dawn il-pajjiżi bi protokolls sempliċi illi mhux igerxu persuna milli tiġi Malta ma li tiġi lejn Malta u li Malti jisiefer b'mod safe. Fuq kollox nhar il-ġimgħa il-5 ta' Ġunju se timmarka milestone li hija importanti ħafna. Kif nafu f'dawn l-aħħar ġimgħat ma' tneħħija ta' kull miżura restrittiva kien hemm protocolls illi daħlu in effett sabiex niżguraw illi l-ftuħ tal-istabbilimenti jsir bl-aktar mod safe sabiex dejjem jinżamm il-prinċipju ta' is-saħħa tal-poplu tibqa' l-ewwel. L-istess nhar il-ġimgħa ser inkunu qegħdin nimxu b'dan il-prinċipju imma billi niffaċilitaw l-affarijiet b'mod sempliċi. Ġifieri se nżommu dal-prinċipju ewlieni tas-saħħa tal-poplu tibqa' l-ewwel imma se nkunu qegħdin nissimplifikaw l-affarijiet. Dawn l-aħħar ġimgħat tawna il-vantaġġ li rajna x'miżuri għenu biex żammejna n-numri baxxi, x'miżuri ma kinux daqstant effettivi u għaldaqstant illum li għandna dan il-vantaġġ ta' numru ta' ġimgħat li kif jaf kulħadd din kienet esperjenza li d-dinja esperjenzata. Għall-ewwel darba llum għandna l-vantaġġ ta' x'nafu li hu effettiv biex waqqaf l-imxija tal-COVID-19 dawk il-miżuri li mhumiex meħtieġa u għaldaqstant se nkunu qegħdin nimxu bi 3 miżuri sempliċi imma effettivi. L-ewwel social distancing. Dan huwa
miżura li nafu li ħadmet u għaldaqstant se jkun hemm dan l-appell biex wieħed jibqa' josserva dan il-prinċipju tant importanti ta' social distancing. It-tieni l-iġiene, sanitization tal-idejn u l-iġiene b'mod ġenerali. It-tielet punt l-ilbies tal-maskli f'dawk il-postijiet li ser jiġu indikati. Dawn huma 3 prinċipji li fil-verità jidhru li huma sempliċi, li huma importanti, però li se jgħinu biex mhux biss ftaħna l-istabbilimenti, imma li inti tagħmel l-esperjenza tiegħek jekk mort f'restorant, jekk mort ġewwa ħanut tal-ħwejjeġ. Waħda aktar normali, waħda aktar pjaċevoli. Nifhem li numru tal-menti li wieħed jisma' jiena mort biex nixtri libsa imma ma nistax nippruva. U allura dak kienu l-ewwel setta miżuri li għamilna, iva nifhem li kienu restrittivi, kienu meħtieġa f'dak il-mument li għamilnihom għaliex dejjem għadna li ħanimxu b'approach li huwa wieħed gradwali, nimxu inneħħu l-miżuri ftit ftit. Illum nistgħu nirrevedu dik il-miżura qed nagħti miżura waħda bħala eżempju hemm numru ta' miżuri oħrajn li naturalment se jiġu superseded b'dawn it-3 prinċipji illi għadni kif semmejt anzi iktar milli l-kelma superseded wieħed jikkumplementa lill-ieħor. U għaldaqstant wieħed iħares il quddiem biex mill-5 ta' Ġunju inkomplu dan ir-ritorn lejn in-normalità, fil-verità ir-ritorn lejn il-ħajja normali li kull wieħed u waħda minna jixtieq maħniex qegħdin nfittxu xi futur differenti minn dak li konna imdorrijin bih fi frar fil-bidu ta' Marzu li għadda. Se jkun hemm normalità b'ċertu differenzi sakemm wieħed jerġa' lura għan-normalità sħiħa, imma nemmen li l-5 ta' Ġunju verament se jkun qed jimmarka din il-ġurnata tant importanti għalina, ġurnata li l-kol kemm aħna ejja nistqarru ma' xulxin li tant ilna nistennewha. Fl-aħħar waslet. Ifisser ukoll li rridu nibqgħu responsabbli. Bħala gvern dejjem ħadna approach illi nirresponsabilizzaw lin-nies. Fdajna lin-nies u n-nies irreċiprokaw b'ħafna dixxiplina u kien dan il-fattur ewlieni, il-kriterju ewlieni li wassal għal tant suċċess. L-istess naturalment bħal kif se jiftħu l-istabbilimenti kummerċjali, bħal kif se jiftħu l-bqija tal-attivitajiet l-oħrajn bħal child care centers, kull attività li sal-lum kienet ristretta, hemm eċċezzjonijiet żgħar li se tkun qed tispjega dwarhom il-Supretendent tas-Saħħa Pubblika u d-Deputat Prim Ministru, ma nistgħu nitkellmu li verament qed immorru lura lejn normalità sħiħa, se jkollna il-fatt ukoll li kulħadd irid naturalment imur lura għax-xogħol. Ix-xogħol jagħtik id-dinjità. Ix-xogħol huwa dak illi jagħtina tant sodisfazzjon fil-ħajja min għandu l-karriera, min huwa ħaddiem tal-id, min għandu xogħol klerikali, kull xogħol jagħtik id-dinjità. Kull xogħol huwa importanti, m'hemm xogħol li huwa ta' valur iktar mill-ieħor jew inqas mill-ieħor, kulħadd għandu il-valur fix-xogħol tiegħu dak ix-xogħol jagħtina tant importanza u dinjità. Meta qed nitkellmu wkoll kulħadd jirritorna lura x-xogħol, kienna qed nirreferi b'mod partikolari wkoll għal dawk il-persuni li numru ta' ġimgħat ilu irċivew ittra min-naħa tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika sabiex joqogħdu għad-dar hemmhekk l-appell se jkun illi issa jirritornaw lura x-xogħol naturalment wieħed jibqa' jżomm dawn it-3 prinċipji li tkellimna dwarhom, social distancing, dak jibqa' l-prinċipju kardinali, l-iġiene u kif ukoll il-biss tal-maskla fejn huwa indikat, imma rridu nifhmu illi issa huwa l-mument li nimxu lejn in-normalità. Normalità fil-waqt li nżommu it-teħid tal-prekawzjonijiet, prekawzjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar mhumiex xi forma ta' punishment, imma qegħdin hemmhekk biex ikomplu jagħmlu l-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna aktar sikura, aktar safe. Nifhem li għaddejna minn numru ta' ġimgħat fejn esperjenzajna din il-perjodu li mhuwiex normali fil-ħajja tal-bniedem, issa irridu mmorru għal dik in-normalità. Grazzi lill-poplu Malti u għawċi tal-kollaborazzjoni sħiħa li wara tad-dixxiplina tas-sagrifiċċju fuq kollox ta' din l-esperjenza li saħħet l-għaqda nazzjonali. Nirringrazzjakom. Chris? Grazzi ħafna. Il-priorità tagħna tibqa' bħalma kienet dejjem mhux biss waqt dawn il-ftit xhur ma' prattikament kemm ilna f'dan il-mexxu dan il-gvern is-saħħa tal-poplu tagħna. Il-prijorità tagħna kienet għadha u tibqa' is-saħħa tal-prijorità. Il-prijorità tal-saħħa tal-poplu tagħna. U dak li qegħdin niddiskutu llum tkompli fuq din il-prijorità, is-saħħa tal-poplu tagħna. Minn Jannar, mill-bidu ta' Jannar,
il-Gvern u partikolarment id-Dipartiment tas-Saħħa beda jipprepara u jħejji u jieħu miżuri għal kontra l-imxija tal-coronavirus. Kienet għadha laqas biss tissejjaħ COVID-19. Konna diġà bdejna naħsbu fuq kif qed naraw x'jista' jiġri ġewwa pajjiżna minn dak li kien qed jiġri dak iż-żmien ġewwa l-Asja. U meta mbagħad resqet iżjed lejna fl-Italja u nfirxet mal-komplement tal-Ewropa, komplejna nżidu il-tħejjiet tagħna, komplejna nimmobilizzaw in-nies tagħna biex inkunu lesti għal kull eventwalità. Għedna mill-bidu naħsbu fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. Ridna nippreparaw dawk li ngħidulhom l-SOPs, the Standard Operating Procedures, biex nkunu nafu kif il-ħaddiema tagħna, kif il-professjonisti tagħna jridu jaħdmu ma' pazjenti li mhumiex COVID u ma' pazjenti li huma COVID. Preparajna daw id-dokumenti u dawk id-dokumenti għamilniehom. Ridna nħarġu l-istaff tagħna biex ikunu lesti jiddiljaw ma' pazjenti COVID waqt li wkoll jagħtu servizz lil pazjenti oħrajn ġol l-isptarijiet tagħna f'Malta, f'Għawdex, fiċ-ċentri tas-saħħa, fil-komunità. Dak il-preparamenti u dak it-taħriġ tal-istaff tagħna għamilnieh u għandna l-istaff imħarreġ. Ridna naraw li konna l-ilbis protettiv biżżejjed fi kwantità biżżejjed biex nibqgħu nieħdu ħsieb dejjem il dawk li qegħdin jagħtu servizzi mhux biss f'qasam tas-saħħa imma anke servizzi essenzjali oħrajn fil-pajjiż. Dak l-ilbis protettiv ġibnieh u qiegħed għandna anke għal jista' jinqala'. Ridna naraw li l-laboratorji tagħna ikunu attrezzati biex ikunu jistgħu jagħmlu eluf ta' testijiet ta' kuljum u biex inkollna swabbing centers fejn dawn it-testijiet nistgħu naħduhom. Dak għamilnieh ukoll. Ridna naraw li konna spazji biżżejjed fl-isptar tagħna u barra mill-isptar biex jekk tiġi dik il-mowġa kbira li ħakmet pajjiżi oħrajn aħna nkunu preparati għaliha. Dawk l-ispazji sibnihom, dawk is-sodot qegħdin ġewwa pajjiżna, preparati qegħdin hemmhekk għax konna qed naħsbu fil-ħażin ħalli t-tajjeb ma jonqos. Ridna naraw illi jkollna preparazzjoni fejn żommu n-nies f'iżolament, fejn żommu n-nies fi kwarantina, f'boffa, f'sptarijiet privati, dawk l-arranġamenti għamilniehom u kienu u għadhom qegħdin hemmhekk għall-lest. Ridna naraw illi jkollna biżżejjed u nutilizzaw spazji ta' madwar Mater Dei fl-Università ta' Malta, fil-Life Sciences. Dawka il-miżuri ridna li naraw li nagħmluhom u għamilniehom. Ridna naraw li konna biżżejjed ventilaturi, biżżejjed sodot tal-ITU, biżżejjed HEPA filters, biżżejjed makkinarju ieħor u equipment ieħor biex nkunu nistgħu nagħtu servizzi ħalli kull tabib, kull nurse li għandna fil-pajjiż li nistgħu nutilizzaw nkunu nistgħu intuh l-bis protettiv u l-equipment li għandu bżonn u s-sodot li għandu bżonn biex da s-servizzi tiegħek. Da kollu għamilnieh, da kollu preparajnieh, dawk il-preparamenti qegħdin hemm, nafu x'għandna nagħmlu Alla ħarsqat xi darba dil-pandemija jew pandemija oħrajn ikollna xi mowġa ta' każijiet, nafu x'irridu nagħmlu għax għaddejna minnha. Għaddejna dawk 3 xhur kienu test tas-sistema tagħna, preparajna aktar mill qatt konna preparati u dak il-preparamenti għadhom jgħoddu sal-lum. Mela aħna llum is-sistema tas-saħħa tagħna qiegħda l-aktar li qatt kienet preparata għal kull eventwalità ta' epidemija. Nerġa' ngħid kemm ta' coronavirus kif ukoll epidemiji oħra li jistgħu joqgħdu dal-pajjiż jew lid-dinja minn żmien għal ieħor. Il-President Franċiż Mitterrand ilu li mar Emmanuel Macron qal illi għaddejjin minn gwerra kontra l-COVID. Din il-gwerra aħna rbaħnija. Din il-gwerra rbaħnija u issa rridu nerbħu il-paċi. Vera illi għatem pajjiżi fejn hemm il-coronavirus madwar id-dinja, imma ma jfissirx li għax hemm il-ġdid pajjiżi oħra irridu nibqgħu bil-gwerra ġewwa Malta wkoll. Għalhekk aħna llum nistgħu nieħdu daw il-passi li qegħdin insemmu għax qegħdin f'sitwazzjoni daqshekk tajba. L-R factor llum huwa ta' 0.5 baxx. Il-numri ġurnata wara l-oħra qed ikunu baxxi. 1, 2 xejn. Mod repetut. U dan huma sinjal illi l-miżuri illi ħadna. Il-miżuri li bdejna nirrilaxxaw anke f'daw l-aħħar 5 ġimgħat
jidru li kienu deċiżjonijiet għaqlin u deċiżjonijiet fuqhom. Rġajna bdejna u kważi wasalna biex nagħtu s-servizzi tas-saħħa kollha illi konna naqqasna jew waqafna minħabba il-COVID-19. U f'dawn il-xhur li ġejjin ħankomplu nista' nittakiljaw il-listi ta' stennija li kienu bil-forsi żdiedu minħabba din l-imxija. Xi fisser da? Jfisser illi llum aħna qegħdin f'sitwazzjoni fejn nistgħu nieħdu daw il-passi illi qegħdin nitkellmu dwarhom illum u li issa minn hawn ftit minuti oħra is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ħad tkun qiegħda tgħid fid-dettall x'inhuma. Però għax qegħdin f'din is-sitwazzjoni m'għandniex għalfejn nibqgħu fi stat ta' gwerra. Imma nistgħu mmorru għal stat ta' paċi dejjem bil-alert. Ġifieri aħna llum għandna il-modell statistiku għax għaddejna minna din is-sitwazzjoni, rajna x'ġara f'pajjiżna u rajna x'ġara f'pajjiżi oħra, fejn jista' jkollna l-early warning system. Għandna sistemi tas-saħħa in place, nistgħu nagħtu servizzi tas-saħħa mhux COVID illi konna qegħdin nagħtu sa frar illi għadda nistgħu dak nerġgħu nġibuhom online, imma għandna xorta r-riserva qiegħda hemmhekk għalli jista' jkun ikollna żieda jew fil-pandemija jew f'pandemija oħra, f'epidemija oħra. Da jfisser l-issa li għandna bżonn mhux li nibqgħu kulħadd magħluq, nibqgħu restrittivi, imma li waqt li niftħu ikollna l-early warning systems biex nkunu nafu li jekk ħajkun hemm epidemija oħra jew ikollna xi każijiet oħrajn, naqbduhom kmieni u nkunu nistgħu nieħdu ħsieb immedjatament. Da jfisser il-iva nistgħu nibdu nirraxxaw moħħna mistrieħ. Għandna sistemi illi mhux biss l-R-factor, mhux biss in-numri ta' każijiet ta' kuljum, imma anke il-ratios ta' sodot illi konna okkupati u ratios ta' sodot tal-ITU li konna okkupati u dawk li jgħidu l-standardized mortality rates li nistgħu nqablu minn żmien għal ieħor. Da kollu jippermettilna modelli statistiċi li nkunu nistgħu nipprevenu jekk ħajkollna xi każijiet jew coronavirus, jew influenza qawwija, jew xi pandemija oħra illi allura rridu nattivaw is-sistemi li għandna in place. Il-prinċipi bażiċi jibqgħu hemm, social distancing importanti ħafna u għal kull istanza social distancing jista' jfisser mod differenti imma il-prinċipi jibqa' l-istess. Importanti li nipprevenu kemm jista' jkun illi jkun hemm tixrid billi nżommu n-nies kemm li ma jkunux ġemat ma' xulxin. L-iġene personali u l-iġene ta' fejn kunu qegħdin dejjem importanti u l-użu tal-maskri fejn huwa indikat. Huma daw dis-sistema ta' early warning illi bekk nkunu aħna nafu u nistgħu ngħixu l-ħajja normali tagħna għax nafu li jekk ħajkun hemm xi eventwalità nistgħu nindunaw biha minn qabel u għandna preparamenti kollha in place biex nistgħu niddiljaw magħha. Din hija differenza kbira bejn frar, Marzu u frar li għadda għalissa għal Ġunju. F'Marzu u frar konna għadna qed indaħlu is-sistemi biex ikunu preparati, illum dawk is-sistemi qegħdin hemmhekk. Bl-early warning system li qegħdin indaħlu nafu li jekk ikun hemm ħtieġa ir-riserva qiegħda hemmhekk u nistgħu nattivawha. U dajtina serħan tal-moħħ li issa nistgħu nimxu l qudiem. Da jfisser allura illi dak li jerbaħna fis-saħħa tal-poplu issa nistgħu nittranslatjawh għaġġu s-saħħa tal-ekonomija tagħna. Dak li jerbaħna bħala saħħa taċ-ċittadini tagħna nistgħu nsarfuh fis-saħħa tal-ekonomija. U din huwa l-punt importanti li issa qegħdin fih u li rridu nimxu l qudiem fih. Jiena bħalma mill-Prim Ministru rrid nirringrazzja lill-poplu Malti Wawċi, partikolarment il dawk li ħadmu fuq quddiem, professjonisti tagħna li għadhom qed jagħtu servizz kbir. Is-serjetà u d-disciplina u r-responsabilità trid tibqa' u kulħadd irid jirrispondi jekk jagħmel xi ħaġa li mhix skont il-liġijiet. U allura iva nirringrazzja lil kull min lil kull min għadu qed jgħin, lil kull min qiegħed jagħti s-servizz tiegħu anke fi żminijiet diffiċli li għaddew. In-nies il-pulizija, in-nies tal-ordni tas-CPD, dawk kollha li ħadmu fil-komunità, l-ispiżjara tal-komunità, l-environmental health officers li taw servizzi tagħhom u dawk kollha li taw xi servizz matul dan il-perjodu diffiċli. Ix-xogħol tagħkom huwa apprezzat, jibqa' jkun apprezzat u jibqa' jkun infakkar fl-istorja ta' dawn ix-xhur li għadhom kemm għaddew. Ħanitlob l-SPH biex ittina naqra id-dettalji fuq il-miżuri infushom. Grazzi.
Aħna propju qegħdin f'din is-sitwazzjoni sforz li saret ħafna ħidma mingħand kulħadd. Bħalma qegħdin taraw aħna konna qegħdin nimxu din il-mixja kollha flimkien. Fejn aħna bdejna f'sitwazzjoni fejn konna qegħdin naraw diversi pajjiżi, speċjalment l-Asja fejn kellhom numru ta' każijiet, numru ta' mwiet, u dik is-sitwazzjoni mbagħad imxiet ukoll għall-Ewropa. Aħna ma rridniex li jkollna din is-sitwazzjoni għaliex aħna għandna d-dover u l-obbligu li nipproteġu il-poplu Malti kollu. U kien għalhekk li saret il-ħidma, kien għalhekk li aħna mill-ewwel daħħalna l-istrateġiji li huma bbażati fuq evidenza fejn aħna għamilna dak li stajna biex aħna nipproteġukom. Aħna bdejna billi għamilna dak li t-testjar li kollu hemm bżonn ħalli l-ewwel każijiet ikun nistgħu naqbduha. Infakkarkom li l-ewwel każijiet li kellna kienu każijiet li kienu importati minn barra. U mbagħad bqajna mixjin li sfortunatament beda mixi is-sitwazzjoni fejn kien hemm trasmissjoni fil-komunità, xi ħaġa li tistenna, però kellna sitwazzjoni li aħna dejjem ikkontrollajnija. Aħna bqajna mixin bl-istrateġija li aħna rridu nsibu l-każijiet, dawk il-każijiet niżolawhom, kemm niżolawhom fl-isptarijiet tagħna fejn huma propju għandhom bżonn, imma anke wkoll kellna strateġija fejn lin-nies ħallejnihom propju fil-kumdità ta' darhom għaliex ma kellhomx bżonn kura fl-isptarijiet tagħna. Però wkoll aħna għamilna containment tas-sitwazzjoni għaliex aħna rajna min kienu n-nies li kienu f'kuntatt magħhom. U nimmaġina li ħafna minnkom li qegħdin tarawna llum kontu fost dawn in-nies li intom kontu qegħdin f'kwarantina. Il-kwarantina kienet importanti għaliex intom kontu qegħdin tagħtu kontribut biex propju din il-firxa ta' din il-pandemija ma nfirxitx Malta bħalma rajna diversi f'pajjiżi oħra. U dan huwa importanti għaliex aħna rnexxilna nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Dawn in-numri li qegħdin naraw fl-aħħar ġimgħat kienu sforz ta' dik il-ħidma. Il-fatt li l-RT ġifieri r-rata ta' trasmissjoni fil-komunità erġajna niżżilnija baxxa ħafna kienet sforz ta' din il-ħidma. U issa qegħdin f'sitwazzjoni li aħna bil-mod il-mod anke abbażi ta' risk assessment dettaljat li huwa bbażat fuq evidenza li għamilna, aħna bdejna bil-mod il-mod nirrilaxxaw il-miżuri li bdejna ndaħlu. Però ma rilaxxajnihomx ħallejnihom għarrieħhom. Aħna rajna li dawk il-mezzi ta' mitigazzjoni li huma bbażati fuq prinċipji li huma sempliċi. Huma prinċipji ta' social distancing li inti tipproteġi lilek innifsek permezz ta' kwalinkwa miżura li tista' tieħu bil-visors, bil-maskra u anke li aħna nużaw l-iġene personali. Dak huwa importanti ħafna. U hekk ħanibqgħu nagħmlu wkoll. Issa li wkoll wasalna fejn aħna qegħdin issa nirrilaxxaw miżuri li anke huma miżuri li huma iktar ta' riskju minn dawk għaliex issa baqalna ftit miżuri oħra biex nirrilaxxaw. Però hemmhekk aħna ħankunu qegħdin magħkom. Ħankunu qegħdin magħkom li anke għandkom dawk il-pariri u linji gwida ta' kif nistgħu aħna innaqsu il-mezzi li jista' jkun hemm trasmissjoni meta nkunu qegħdin niftħu dawn il-miżuri. Ħankunu qegħdin aħna filli nibqgħu insaħħu iktar l-testjar li qegħdin nagħmlu. Għaliex aħna rridu insibu kull każ ta' COVID-19 li jista' jkun hemm barra fil-komunità. Għax dan huwa l-uniku mod li aħna nistgħu nikkontrollawha. Bħalma kkontrollajnija fil-bidu meta bdew ġejjin il-każijiet minn barra, hekk ħanibqgħu nagħmlu ħalli kwalinkwa każ li jista' jkun hemm fil-komunità tagħna aħna nibqgħu nikkontrollawh. Aħna issa ħan naraw li dawk il-miżuri l-oħrajn li kienu qegħdin għadhom fis-seħħ bħal pereżempju li inti kellna ċertu retail outlets li kien għadhom ma nfetħux. Hemmhekk issa ħajibdew jinfetħu. Però l-appell tagħna jibqa' li aħna nagħmluhom dawn b'kawtela ħalli aħna nħossuna safe ukoll li nkun nistgħu propju nużaw dawn is-servizzi. Qegħdin inħarsu wkoll sitwazzjonijiet fejn aħna qalaqna l-iskejjel. Jien ħafna jgħiduli li mill-gwerra law qatt ma kienu nagħlqu. Bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika kienet esperjenza din li kelli nkun propju li nagħlqu l-iskejjel, però lum il-ġurnata issa naraw li fis-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa issa propju nistgħu niftħu child care centers, però ħajkunu b'differenza. Ħalli jekk il-ġenituri nkun nistgħu iktar inserħulhom moħħhom meta huma jkunu qegħdin jibagħtu it-tfal tagħhom f'dawn iċ-child care centers. Din hija sitwazzjoni wkoll li eventwalment jasal iż-żmien ukoll nkun nistgħu nibqgħu mixjin anke ċentri oħra tal-edukazzjoni. Għandna wkoll sitwazzjonijiet fejn aħna għandna ċertu events oħrajn li jistgħu propju issa jibdew isiru. Però għadna ma wasalniex fi żmien fejn aħna jista' jkollna dawk l-attivitajiet tal-massa bħalma kien ikollna is-sajf ieħor. Bħalissa kif qegħdin dis-sitwazzjoni rridu nistennew ftit ieħor ħalli aħna dejjem kemm jista' jkun innaqsu iċ-chances li jkun hemm nies li jkunu qegħdin kuntatt ma' xulxin li huwa qrib. Allura l-prinċipju ta' social distancing dejjem għandu jibqa' jgħod.
Importanti li aħna nibqgħu magħkom, li aħna nibqgħu waslu il-mezzi tal-edukazzjoni għaliex dan huwa l-aqwa mod li l-poplu tagħna jkun jista' jitgħallem u aħna flimkien nistgħu nibqgħu għaddejjin f'din il-mixja fil-COVID-19 fejn irnexxielna naslu li kollna numri li huma baxxi ħafna, kellna diversi ġranet fejn ma kellna l-ebda każijiet u hekk irridu għaliex aħna flimkien konna u flimkien ħanibqgħu. Grazzi. Glenn Falzon, Television Malta. Għandu domanda għalik, Prim Ministru, u għandu domanda wkoll għal Dr. Fern. Il-pajjiżi, l-lista ta' pajjiżi, mill-ma pajjiżi ħankunu nistgħu nsifru lejhom li huma l-pajjiżi ġifieri u jekk se jsir swab test għat-turisti illi jiġu minn daw il-pajjiżi lejn Malta. Dik il-mistoqsija għal Dr. Abela. Dr. Fern, issemmet l-iskejjel u child care centers li ħajftħu wkoll. Jekk nibqgħu sejrin kif aħna, l-iskejjel f'Settembru ħajftħu wkoll it-tfal, it-żgħar. Kif ħanispjegawlhom li għandhom żommu social distance bejniethom jekk għadhom żgħar daw u l-ilbis tal-maskri. Grazzi. Grazzi Glenn. Mhix se noħod domanda li għamilt lid-Deputat Prim Ministru, però ejja nimxu bil-prinċipju li qegħdin nimxu llum. U wieħed ma jimxiex lejn Settembru għax naħseb ħaġa li tista' tagħmel huwa li wieħed jibda jiġri sentejn oħra, 3 snin oħra. Ejja nimxu ġimgħa mxejna tajjeb, f'Settembru l-pjan huwa li jinfetħu l-iskejjel iva. Il-pajjiżi li qegħdin jinfetħu għal finijiet ta' travel skont il-prinċipju ta' Safe Corridors huma 19, Sardenja, Iceland, Slovakkja, Sicily, Cyprus, Lithuania, l-Iżrael, Latvja, Norway, Switzerland, Estonia, Denmark, l-Ungerija, l-Awstrija, Lussemburgu, l-Ġermanja, Czech Republic, Finlandja u l-Irlanda. Dawn huma il-pajjiżi li ġew identifikati wara eżerċizzju li sar mill-Supretendent tas-Saħħa Pubblika flimkien mat-tim tagħha wara l-konsultazzjoni li saret anke ma' numru ta' pajjiżi wara li ttieħdu konsiderazzjoni diversi fatturi għal domanda jekk hux se jsir swab test lil min se jkun iġej lejn pajjiżna u r-risposta hija le. Monika Ġus minn Newsbook. Domanda Prim Ministru. Prim Ministru, inti qed li d-deċiżjonijiet qed jittieħdu fuq bażi ta' xjenza. Tista' tippubblika l-pariri u risk assessment xjentifiku li sar u tista' tagħti l-ismijiet tal-professjonisti u xjentisti li kienu qed jagħtu pariri lill-Gvern. Fosthom hemm Deputat Prim Ministru u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, anzi mhux fosthom ngħidlek li huma ewlenin fil-pariri mediċi illi ingħatajna. L-aqwa konferma ta' kemm imxejna ma' risk assessments prudenti u tajbin huma r-riżultati. Ir-riżultati jiena gburi li nistgħu nikkumparaw ir-riżultati tagħna ma' kwalunkwe pajjiż ieħor u nkunu gburin bil-mod eċċellenti illi mxejna f'din il-pandemija. U nieħu pjaċir li dan is-suċċess huwa suċċess ta' kulħadd, huwa suċċess tal-awtoritajiet mediċi, suċċess tal-poplu illi jobda. Serħu raskom, kull darba tagħmlu din it-talba għal risk assessment. Risk assessment saru huma sidju tista' tikkonferma s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika għaliex fl-aħħar mill-aħħar għamlithom hija stess l-aqwa konferma tagħhom huma r-riżultati sbieħ illi ġab pajjiżna li fl-aħħar mill-aħħar se jgawdihom il-poplu kollu. Karla Zoppardi, Malta Today, għandi 3 mistoqsijiet. Mela, nibda, qed tużaw kliem bħal disċiplina, miżuri, protokolli. Daw xajkunu qed jiswew għal min se investi biex jobdi dawn ir-regoli jekk jiġi xarejn oħra u tgħidilna li tikkonsidra amnestija l min ma jobdix. Ma taħsibx li l-kelma amnestija li użajt il-bieraħ Prim Ministru sfrattat is-serjetà u d-disċiplina li tant sħaqtu fuqhom u tant saħħu fuqhom l-awtoritajiet tas-saħħa f'dawn l-aħħar 3 xhur. U hawnhekk meċ inkellmek fuq il-mekkaniżmu li jeżisti u ilu jeżisti għax fejn wieħed jista' dejjem tista' tikkuntesta multa, qed inkellmek fuq amnestija li tfisser li inti x'ħadd jinstab ħati weħel multa u din tinħafirlu. It-tieni mistoqsija, il-knejjes għala mhux ħajkunu qed jinfetħu, naf li kien hemm il-proċedura tal-funerali, x'inhi raġuni, ħankun qed niftħu barijiet u mhux se jiftħu l-knejjes. U t-tielet mistoqsija għall-Professur Gawci, next Friday nagħlqu it-tieni ġimgħa minn mindu neħħejtu l-aħħar 7 miżuri. Inti dejjem li tillaxkaw il-miżuri wara 3 ġimgħat biex issir analiżi kif suppost. X'inbidel hija deċiżjoni politika li taġġel il-proċess jew hija kwestjoni ta' saħħa pubblika? Grazzi. Grazzi minn ġdid Karl. Kif għattajjeb inti dak li tkellim dwaru l-bieraħ jiena ma vvintajtx ir-rota mill-ġdid. Il-każijiet ta' reati dwar ksur tar regolamenti tal-COVID-19
hemm mekkaniżmu fejn jinstemaw quddiem il-Kummissarju tal-Ġustizzja, ġifieri jinstemaw fit-tribunali lokali, u mbagħad jekk inti tinstab ħati għandek rimedju lill-Qorti tal-Appell, u mbagħad għandek rimedju ieħor, u dak huwa li bdejt nitkellem dwaru jien il-bieraħ, quddiem il-Bord tal-Petizzjonijiet. Interessanti huwa li dan ir-rimedju tista' tmur għalih kemm wara li tinstab ħati kif ukoll qabel. Mela dak huwa mekkaniżmu li jeżisti diġà, u allura meta jiena l-bieraħ tkellim dwar dan il-mekkaniżmu, mimxejt fuq il-prinċipju wieħed, dak tal-umanità. Ara qatt ma nitilqu mill-prinċipju tal-umanità. Jiena nifhem li għaddejna minn numru ta' xhur, ta' ġimgħat li kienu diffiċli ħafna, min naqas min abbuża u kien kapriċċjuż għax derlu li kellu jabbuża, dak irid iħallas il-prezz tal-emil tiegħu. Però ejja ma ninqabdux fin-nassa li ma nirrikonoxxux li kien hemm każijiet ġenwini ta' persuni fost oħrajn anzjani u anzjani avvanzati fl-età illi żgur qatt m'għamlu rejat f'ħajjithom, żgur li qatt ma jistgħu jissejħu li huma persuni kriminali, illi biex nagħti eżempju wieħed inqabdu li ma żammewx is-social distancing waqt li kienu qegħdin jixtru l-bżonnijiet bażiċi. Hemm rimedju quddiem it-tribunal, hemm rimedju quddiem il-Bord tal-Petizzjonijiet, u li kont qed nitkellem dwaru jien huwa fatt illi mhux kull persuna għandha aċċess xieraq għal dan il-Bord tal-Petizzjonijiet. Jiġifieri jekk inti anzjana, ħanati eżempju ipotetiku ta' 80 sena illi mort biex tixtri u għal raġuni jew oħra għaljenajt ruħek ma żammejtx is-social distancing u weħilt multa. U inti armla li tgħix pensjoni non kontributorja. Mela allura inti weħilt kwint 1/5 tal-pensjoni tiegħek, ftit iktar minn 1/5 tal-pensjoni tiegħek f'multa li tagħmel differenza enormi fil-spending power ta' dik il-persuna. Mhux qed qatt li għandu jkun hemm amnestija awtomatika, u naħseb li xatt jien il-bieraħ huwa ċar qed ngħid. Ejja, jekk dik il-persuna m'għandix aċċess biex tagħmel online petition, jekk m'għandix aċċess ma tafx tiktibha petizzjoni, forsi ma tafx tikteb. Ejja naraw illi ma jkunx hemm li f'dan il-proċess kollu li ma jsirux inġustizzji ma' nies li huma ġenwini. Sa jekk tgħidlek ħanimxu bil-ponta tas-sejf, iva teknikament għamlet infrazzjoni u għal dik l-infrazzjoni titħallas il-100 € skont x'inhi l-pjena għandek pieni li huma diversi. Ejja f'episodju li tant iddefinina bħala poplu ma ninsewx il-valur tal-umanità. Da ma jfissirx li nirrilaxxaw id-disciplina, ma jfissirx li waqqgħu l-effert li jagħmlu l-awtoritajiet tas-saħħa, ma jfissirx li waqqgħu l-ħidma tal-pulizija. Qed ngħid li jekk hemm xi ħadd li il-mekkaniżmi li għandna biex niżguraw li ssir ġustizzja ma laħqux lil dik il-persuni, dik il-persuna ma setax tipprevalixxi ruħha minnhom. Ejja naraw li ma ssir inġustizzja ma' ħadd u ma ninsewx il-kuntest ta' dak li qed nitkellmu dwaru ta' persuni illi ħafna drabi nqabdu f'din ir-realtà. Biss tajjeb illi ngħid ukoll li u tajjeb ħalli l-poplu jkun jaf ukoll dan il-mekkaniżmu mhux biss jeżisti, imma tħaddem diġà għal każijiet ta' infrazzjonijiet ta' COVID-19 u kien hemm diversi istanzi fejn min applika fost oħrajn minħabba dawn ir-raġunijiet umanitarji, l-liġi hija ċara x'inhuma r-raġunijiet, ingħata il-maħfra ta' dak li kien jew tal-multa, jew għax inti għandek da' żewġ mekkaniżmi, jew weħil diġà l-multa, jew għadek se teħilha u tista' tapplika fiż-żewġ wadi. Dan mekkaniżmu li wara kollox ilu snin fil-liġi tagħna. Żgur li qatt mett li tingħata amnestija b'mod ġenerali, hemm każijiet li huma ġenwini li jimmeritaw illi jsir dan il-proċess magħhom, hemm każijiet oħrajn ta' persuni li sfidaw ma' dawk naturalment iridu jħallsu l-prezz tan-nuqqas tagħhom. Iva, domanda fuq il-qudies għax il-Knies fil-fatt qatt ma jingħalqu. Ġifieri l-qudies din il-ġurnata reġa' kellna opportunità nitkellmu mal-awtoritajiet tal-Kurja il-ftehmu illi minn nofs dan ix-xahar, minn nofs Ġunju jerġa' jibda numru ta' qudies kif numru ta' kondizzjonijiet, ovvjament inkluż ta' social distancing u ta' numru ta' persuni li jkun hemm ġo post wieħed. Ħanħalli lill-Arċisqofju u lill-Kurja jagħtu d-dettalji tal-ġurnata eżatti tal-kondizzjonijiet fil-jidher li għada jew pitada għandu jħabbarhom l-Arċisqof.
Fuq il-monitoraġġ tas-sitwazzjoni u kif inti tirrilaxxa l-miżuri, aħna nuħdu diversi kriterja. Bażikament, bħalma kontu qegħdin taraw ukoll wieħed minnhom huwa l-RT, ġifier rata ta' trasmissjoni li kellna sitwazzjonijiet fejn kienu l fuq minn 1, però issa qegħdin naraw li s-sitwazzjoni hija stabbli u qegħdin naraw li n-numru dejjem qiegħed taħt il-1. Din hija sitwazzjoni li meta inti jkollok in-numru ta' inqas minn 1 tfisser li inti qed tikkontrolla s-sitwazzjoni għaliex ir-rata ta' trasmissjoni tkun baxxa. Però mhuwiex l-uniku numru, anqas huwa dak in-numru ta' każijiet li naraw għaliex aħna meta nħarsu lejn is-sitwazzjoni tittieħu konsiderazzjoni wkoll kemm qegħdin nagħmlu testijiet. Infatti, meta aħna għamilna l-evalwazzjoni ta' liema pajjiżi aħna nkunu nistgħu niftħu dawn il-corridors, aħna ma ħarisniex biss lejn l-inċidenza, imma ħarisna lejn l-inċidenza abbażi wkoll tan-numru ta' testijiet li qegħdin isiru. Għaliex huwa faċli li inti jkollok pajjiż li jagħmel ftit testijiet, allura ovvja li jekk inti m'intix sa tfittex m'intix sa ssib. Imma aħna ridna li jkollna evalwazzjoni fuq epidemioloġija li hija soda. Hekk ukoll aħna fil-monitoraġġ tagħna ħarisna wkoll lejn in-numru ta' nies li jidħlu propju ġall-isptar. Jekk tħarsu lejn in-numru ta' nies li għandna l-isptar, tħares lejhom in dettall, dan nafu li dawn mhux kollha qegħdin hemmhekk għaliex għandhom bżonn propju l-isptar, hemm ħafna minnhom li qegħdin hemmhekk l-isptar għaliex forsi għandhom sitwazzjoni fid-dar tagħhom fejn għandhom nies li huma vulnerabbli. Allura aħna ma nistgħux inħalluhom id-dar tagħhom għax jistgħu jesponu lil ħadd ieħor. Allura n-numru ta' nies li aħna propju għandna fl-isptar tagħna ikun qiegħed numru li huwa baxx. Anka nħarsu konsiderazzjoni n-numru ta' każijiet li propna għandna fl-ITU. Infatti bħalissa għandna pazjent wieħed biss li qiegħed fuq il-ventilator ukoll, però bħalissa qiegħed f'kundizzjoni li huwa stabbli. U inti tħares lejn din is-sitwazzjoni kollha biex inti tkun tista' tevalwa inti il-fejn tkun tista' tibqa' mixi. Semmikom Kinku Tajjar Net News. Prof Gawċi għandi mistoqsijiet għalik l-ewwel net. Se nibqgħu fi stat ta' emerġenza medika u bħala esperta fil-qasam mediku. Issa nistgħu ngħidu li l-virus spiċċa minn fostna u Prim Ministru żewġ mistoqsijiet għalik. Saru diversi stqarrijiet, diversi nies mill-pubbliku ma kinux kuntenti b'dak li attenti u anke kundanaw dak li attenti rigward l-amnestija. Se tkun qed titlob apoloġija lil membri fil-korp tal-Pulizija u lil membri fil-qasam tas-saħħa għall-aġir tiegħek. U mistoqsija oħra inti qatt li r-riżultati huma l-aqwa konferma u li r-risk assessments saru. Però xorta ma wieġibx il-kollega ta' qabli li saqsietek se tippubblikhom faċli l-mistoqsija se tippubblikhom iva jew le. Grazzi. Bażikament aħna qegħdin f'sitwazzjoni bħalissa li aħna nafu li aħna qegħdin dan il-virus taħt kontroll propju Malta. Però il-virus kien l-istess virus li kellna, bħalissa il-virus għadu l-istess virus, nafu li l-rata ta' trasmissjoni hija baxxa, nafu li n-numru ta' każijiet għadhom baxxi. Però wkoll aħna rridu nżommu ruħna li aħna preparati għaliex dak huwa r-responsabilità tagħna. U għalhekk aħna bħalissa għadna fi stat ta' public health emergency għaliex aħna rridu nkomplu insegwu din is-sitwazzjoni u anke nkomplu nagħmlu l-monitoraġġ. U propju dak li għedna fil-bidu li aħna nkomplu għaddejjin bit-testjar tagħna, ħalli aħna nkun nistgħu naqbdu dawk il-każijiet li jista' jkun hemm barra. Ħalli bekk aħna nkun nistgħu nofru l-aqwa protezzjoni. Grazzi. Jiena ma nużax terminoloġija kif hemm min juża min-naħa tal-oppożizzjoni li apoloġija għattu xejn. Jiena nitkellem dwar f'termini ta' ninkoraġġixxu lill-forzi tal-ordni tagħna biex jibqgħu sejrin bil-ħidma tajba li jagħmlu f'dawn l-aħħar ġimgħat biex jibqgħu jagħmlu wkoll il-ħidma tajba tagħhom li jiena qed nistenna li jibqgħu għaddejjin biha kemm f'affarijiet li huma relatati mal-COVID, kif ukoll f'investigazzjonijiet mod ġenerali kemm dawk li jittrattaw dwar reati ta' natura minuri, kif ukoll dawk li jittrattaw dwar reati ta' portata aktar serja, dak huwa li nistenna mill-forzi tal-ordni tagħna li jibqgħu jaħdmu jibqgħu jġibu r-riżultati tajbin illi għamlu. U nibqa' ninkoraġġihom, dak huwa rwol ta' gvern li jħalli l-istituzzjonijiet tal-pajjiż jaħdmu, jinkoraġġihom fil-waqt iżda li ma jindaħalx fil-ħidma tagħhom, però nistenna riżultati. Kif dejjem appellajt f'dawn l-aħħar ġimgħat nistenna li kull awtorità, kull entità, kull forza tal-ordni tagħti ir-riżultati li huma meħtieġa f'soċjetà demokratika bbażata fuq is-saltna ta' dritt. Rigward il-risk assessment nerġa' nwieġeb l-istess mod dak huwa dokument tas-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika, kitbitu s-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika, deregen ir-riżultati huma l-aqwa konferma tal-mod tajjeb li bih. Dik hija domanda li trid twieġeb għaliha s-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika għaliex huwa dokument illi ġie kummissjonat minnha. Però
nixtieq nagħmel osservazzjoni mhux neċessarjament fuq id-domanda tiegħek imma mod ġenerali. Li ma ndaħlux il-biża' jew id-dubju fin-nies. L-aktar ħaġa li waslitna biex nirreġistraw suċċess fil-pandemija kienet li konna trasparenti, li konna kontabli u dejjem weġibna d-domandi kollha li saru min-nies. F'dan il-mument qiegħed jiddispjaċini ngħid ninnota attitudni ta' minn ċertu setturi u limitati ħafna dawn is-setturi fejn qishom mhumiex qed jieħdu pjaċir li rritornajna lura lejn in-normalità. Il-pjaċir tagħna bħala gvern huwa li mmorru lura lejn in-normalità għaliex bekk in-nies ikunu jistgħu jesperjenzaw il-ġid, il-kwalità ta' ħajja aħjar u fl-aħħar mill-aħħar għandna ninaqdu f'dan l-isforz. Kien l-isforz kollettiv kienet laqda nazzjonali li waslitna l dan ir-riżultat sabiħ ta' suċċess li qegħdin niċċelebraw illum. Ejja fil-mument li qegħdin niċċelebraw dan is-suċċess ma nerġgħux inħallu xi feles politiku jidħol bejnietna bħala poplu. Permettili, mhux fuq ir-risk assessment. Mhux qed ngħid lilek assolutament, anzi, assolutament, qed norbot mad-domanda tiegħek qed nagħmel referenza għal fatt li għandek ċertu setturi illi għal raġuni jew oħra għandek il-maġġoranza assoluta tal-poplu tagħna. Tista' taraw mill-bieraħ illi l-maġġoranza tal-poplu tagħna ħadet ir-ruħ li mixin lura lejn in-normalità. Ejja niċċelebraw dan l-isforz kollettiv flimkien u ngħidu kien suċċess, mhux suċċess ta' gvern, kien suċċess ta' poplu. Dawn huma l-mumenti li jiddefinuna bħala poplu f'dan il-mument iva rridu niċċelebraw is-suċċess mill-aspett mediku. Irridu niċċelebraw ukoll is-suċċess ta' ekonomija li baqgħet reżiljenti imma iva wkoll jiena bħala Prim Ministru rrid inħares il-ġid komuni ta' dan il-pajjiż. Rrid inħares lejn is-sitwazzjoni kollha u nħares il-ġid komuni ta' kulħadd mingħajr ma nħares lejn kulur politiku nħares biss lejn dak li jaqadna. Għal daqstant ejja niċċelebraw dan il-mument. Niċċelebraw. Aħna f'dawn l-aħħar ġimgħat kellna sitwazzjoni fejn kieku l-affarijiet ma marrux tajjeb, setgħu l-affarijiet u rajna x'ġara f'pajjiżi oħrajn. Aħna s-sitwazzjoni li kellna f'pajjiżna verament għandha x'tagħmilna gbur imjew. Ejja nkomplu niċċelebraw flimkien dan is-suċċess. Good evening, Prime Minister. Just a couple of clarifications, if possible. So, should vulnerable people like those who have cancer or other serious medical conditions also feel secure acting normally this Friday? Another question is a 2-week quarantine period going to be introduced or any sort of quarantine period going to be introduced for people arriving into Malta? And the last question is with ports and airports opening in July. What's going to happen with the migrants on board the Captain Morgan vessel and other asylum seekers who are trying to make it to Malta? Grazzi, rigward kwarantina mandatorja fil-19 il-pajjiż li għamilt referenza għalih mhux se jkun hemm ebda obbligu ta' kwarantina. Rigward passiġġiera li se jkunu qegħdin jaslu minn pajjiżi oħrajn li mhumiex fost dawk it-19 illi semmejt allura hemmhekk dak l-obbligu se jibqa'. Naturalment jekk is-sitwazzjoni f'pajjiżi oħrajn tibqa' titjib ma' dawk it-19 naturalment wieħed jista' jibqa' iżid man numru ta' pajjiżi fl-aħħar mill-aħħar l-end target ta' kull pajjiż huwa li nerġgħu lura l-ftuħ ta' aeroport kif nafuh tradizzjonalment. Jiġifieri airports illi m'għandhomx restrizzjonijiet. Rigward persuni illi huma vulnerabbli hemmhekk l-appelli għamilna kemm jien kemm id-Deputat Prim Ministru kif ukoll is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li nżommu dawk it-tliet prinċipji li tkellimna dwarhom fis-seħħ il-social distancing l-ilbies tal-maskli kif ukoll l-iġiene, naturalment min huwa vulnerabbli biex jipproteġi lilu nnifsu għandu jkun iktar rigorus fl-osservanza ta' dawk il-prinċipji. Rigward id-domanda tiegħek dwar il-sitwazzjoni tal-immigranti, sa dik id-data nittamaw li nkunu sibna soluzzjonijiet li huma mixtieqa minna bħala pajjiż. Din hija sitwazzjoni li hija delikata. Nifhem li saru sforzi minn gvernijiet oħra fil-passat din id-darba għal diversi raġunijiet ewlenija fosthom hija l-pandemija. Kellna verament ngħidu din hija sitwazzjoni li ma tistax tibqa' indirizzata bil-metodi kif ġiet indirizzata fil-passat. Realtà li għal kull dajsa li kienet toqrob lejn xtutna mill-xtut libiċi kienet qed tinħoloq soluzzjoni dak il-ħin. Wieħed jara se jagħmel u x'ħajdaħħal lill-immigranti jekk se jmorru lejn Lampedusa, marru lejn Lampedusa, jekk ġew lejn Malta. U x'se jidħlu, x'numri hemm fejn se npoġġuhom jekk imbagħad jiskattax mekkaniżmu ta' rilokazzjoni dan il-gvern mar lil hekk. Żjara tagħna lejn il-Libja kienet propju f'din id-direzzjoni, stajna nesperjenzaw ukoll xi problema hemm fil-Libja f'dan is-sens 800,000 immigrant lesti li jitilqu mixtut Libiċi
U wieħed irid jara b'mod holistiku din il-problema li mhijiex biss ta' Malta, mhijiex biss tal-Italja, hija waħda Ewropea. Imma għandek problema fil-Libja u dak kien il-ġista diskussjonijiet tagħna mal-awtoritajiet Libjani, mal-ogħla awtoritajiet Libjani li mhux biss inservu bħala bridge bejn il-Libja u l-Ewropa, imma li nsibu din is-soluzzjoni holistika għal problema li jiena nemmen li tinstab fl-ixtut Libiċi. Is-soluzzjoni għal problema mhijiex ir-relokazzjoni. Ir-relokazzjoni hija il-band-aid mechanism ħansejjaħlu hekk ta' meta dajsa telqet mixtut Libiċi bla ma nżammet milli toħroġ. Dak imbagħad ikun ir-rimedju meta dajsa telqet dajsa ta' kif rajna mill-konklużjoni tal-inkjesta maġisterjal dawn huma persuni umani bħal kull wieħed u waħda minnha li qed jiġu sfruttati minn traffikanti biex il-profitt fost oħrajn imur minn il-profitt li qed jagħmlu minn fuq il-ħajja tan-nies imur biex fost oħrajn jiġi finanzjati organizzazzjonijiet terroristiċi. Mela rridu nitilqu minn dan il-punt ta' tluq tal-umanità u li nifhmu li maħniex qed nittrattaw oġġetti imma ma' bnedmin li qegħdin ifittxu futur aħjar. Għal daqstant is-soluzzjoni tibqa' waħda fuq ixtut Libiċi li dawn il-persuni ma jħossuhomx, ma jiġux f'sitwazzjoni fejn id-disperazzjoni ġalhom jitilqu minn dawk ixtut. Għaliex din hija s-sitwazzjoni. Ħafna minnhom, mhux ħafna minnhom, il-maġġoranza assoluta mhumiex persuni ta' nazzjonalità Libjana, huma persuni li ġejjin fost oħrajn mis-Southern Border tal-Libja qed jitilqu biex ifittxu futur aħjar, qed jitilqu għal diversi raġunijiet, imma qed jitilqu biex ifittxu futur aħjar u jagħmlu vjaġġi li huma perikolużi għalihom. Għal daqstant hemmhekk hija soluzzjoni, mekkaniżmi ta' relokazzjoni nibqgħu ninsistu dwarhom, partikolarment dwar il-persuni li jinstabu madwar 13 bin il-barra mill-mixtut tagħna dawk l-immigranti li qegħdin jiġu ospitati fuq il-dajes li hemm barra minn xtutna, mhijiex l-aqwa soluzzjoni, imma hija soluzzjoni fejn salvajna il-ħajjiet, fejn qed nittrattaw lin-nies b'dinjità, fejn qegħdin nieħdu ħsieb il-bżonnijiet bażiċi kollha tagħhom. Nista' nassigurakom mhuwiex gostu pjaċir tiegħi li hemm tant mijiet immigranti illi qegħdin f'dik is-sitwazzjoni, ir-realtà qegħdin kif tkellimna aktar qabel għadna f'sitwazzjoni ta' emerġenza ta' saħħa pubblika, l-portijiet għadhom magħluqin. Nerġa' nagħmel appell għas-solidarjetà Ewropea. Ma jistax ikun li l-Ewropa tħallina nerfgħu il-pis waħedna. Kellna ħafna wedjiet illi se jsir relokazzjoni sal-lum b'mod konkret dawk il-wedjiet għadhom ma materializzaw. Se nibqgħu naħdmu biex il-wedjiet ta' relokazzjoni, il-pledges ta' relokazzjoni jiġu fis-seħħ fl-istess waqt se nibqgħu naħdmu b'mod b'saħħtu għal soluzzjoni minn fuq ixtut Libiċi. Grazzi. Ports are open and the public health emergency is no longer declared, asylum seekers are still going to come. You know, as you've said, sort of these plans for relocation have never really materialized. Will asylum seekers be allowed into Malta if they reach Malta search and rescue zone? Jib minix se naqta' qalbi li nsibu soluzzjoni ġusta għal kulħadd. Se nibqa' naħdmu bis-saħħa kif għamilna aħna ma għamilniex telefonata. Morna l-Libja, morna f'żona li kulħadd jaf x'inhija. Ħassejna li fl-interess tal-poplu Malti kellna nagħmlu dan il-vjaġġ, dak huwa d-dover li għandna lek qegħdin fil-politika biex naħdmu għan-nies li mħabba tagħna lejn in-nies, lejn il-poplu u lejn il-pajjiż timbuttana l-qudiem u timmotivana biex nagħmlu dak li huwa l-aħjar għall-poplu tagħna. Jiena nibqa' nemmen li soluzzjoni tista' tinstab basta min-naħa Ewropea ma ngħidux din problema ta' Malta jew tat-Taljan iridu jsolvuha waħedhom. Grazzi. Ivan Martin from the Times of Malta. The superintendent during the press conference announced that childcare centres will be open, but with a difference. Could you explain a little bit how they are going to operate? And also it was announced that bars will be opening. What's it going to be like, going to a bar in this new reality? Bażikament, aħna rridu nibqgħu nibbażaw dawn il-mitigation measures li huma bbażati fuq il-prinċipji li huma l-prinċipji li mxejna bihom kollha waqt li aħna konna qegħdin niftħu dawn il-miżuri. Li inti għandek il-kunċett ta' social distancing. Jiġifieri aħna fis-sitwazzjoni ta' child care centers qegħdin naraw li n-numru ta' tfal li ħajkunu qegħdin jitlu fi-child care centers ma jistgħux ikunu dawk in-numri li kellna qabel. Għaliex bekk bil-fors iridu nnaqsu in-numru ta' tfal li jistgħu jkunu
flimkien għaliex aħna nifmu li tfal ikun diffiċli li inti tkun qiegħed bedhom minn xulxin. Allura dawn ikunu qegħdin jitqiesu propjament qishom dawn it-tfal li qegħdin ikunu familja waħda flimkien. Infatti prinċipju bażiku importanti wkoll li inti meta jkollok dawn it-tfal li qegħdin morru f'nurseries kemm jista' jkun ma joqogħdux jinbidlu t-tfal minn ma' xulxin. Ħalli inti jkollok dawn it-tfal li jkunu grupp l-iktar li jkunu qegħdin flimkien bħal propju ma tkun familja. U importanti ħafna li anka minn ċkunija żgħira aħna nibdew nagħlmuhom il-prattiċitajiet tal-iġene li inti t-tfal jaħslu jdejhom ta' spiss li anka mbagħad jekk it-tfal ikunu ma jifilħux importanti li dawn bħalma dejjem għamilna ma jkunux qegħdin jattendu f'dawn iċ-ċentri. Dawn huma prinċipji li huma bażiċi. Fil-bars ħanużaw l-istess kunċett bħalma qegħdin nużaw fir-restaurants. Ġifieri inti hemmhekk ħajkollok numru ta' nies li jistgħu jkunu qegħdin flimkien, però inti ħajkollok il-komplement li ħajkunu qegħdin b'distanza li huwa soċjali. Din huwa importanti ħafna biex aħna nkunu bil-mod nkunu qegħdin nimxu ma' dawn il-prinċipju u bil-mod nkunu qegħdin nirrestrinġu s-sitwazzjonijiet. Karl Zappardi, The Malt Independent. Mela għandi mistoqsija, żewġ mistoqsijiet lill-Prim Ministru ma forsi tista' tgħin ukoll is-Superintendent tas-Saħħa. Biex inkompli mistoqsija mal-kollegi tiegħi rigward il-ftuħ tal-aeroport u it-19 il-pajjiż li ħajkollhom titrijiet ma' Malta. Kif ħajġi żgurat li ma jidħlux persuni infettati u kif se jkun jista' jsir contact tracing fuq il-barranin? U wkoll fil-waqt li diġà ntqal li l-użu tal-mask li ħajkun mandatorju fuq l-ajruplan, kif ser jinżamm is-social distancing fl-ajruport kif ukoll fuq l-ajruplan stess? Grazzi. Aħna imxejna fuq il-prinċipju li inti tista' timxi minn pajjiż għal ieħor għal dawk il-pajjiżi li għandhom sitwazzjoni jew bħal tagħna jew inkella aħjar minn tagħna. Biex nifhmuha din isek qed timxi bejn Malta u Għawdex fejn inti għandek l-istess epidemioloġija. Bħalma semmejt aħna rajna l-aqwa indicators li stajna nużaw biex aħna nkun nistgħu nevalwaw li huma dawn il-pajjiżi. Waħda minnhom hija kemm isir testijiet kuljum f'dawn il-pajjiżi. Allura aħna rajna li jkun hemm pajjiżi li jkollhom rata għolja ta' it-testjar li jibqa' dej għaliex bħalma semmejna qed jiġri f'Malta anke pajjiżi oħra l-istess sitwazzjoni qegħdin jibqgħu jagħmlu t-testijiet. Li inti jkollok ukoll sitwazzjoni fejn tara kemm qiegħda l-inċidenza ta' numru ta' każijiet li qiegħed ikollhom li hija ma proporzjonata għan numru ta' testijiet li jkun qiegħed isir, li inti tara wkoll li inti jkollok żgur li l-excess mortality jiġifieri kemm ikun hemm iżjed imwiet fil-persuni minn kwalinkwa ħaġa meta nqabbla mal-istess sitwazzjoni snin ta' qabel, tajjeb dik ma tkunx qiegħda teċċedi ir-rata li tkun mistennija. Għaliex bekk inti tkun taf li jekk qed ikun hemm iżjed każijiet li huma relatati ma' sitwazzjoni li differenti li bħalissa differenza qiegħda fil-COVID, inti hemmhekk m'għandekx dak l-eċċess fl-imwiet. U anke nkunu qegħdin nħarsu li ma jkunx hemm iżjed imwiet f'daqqa waħda f'dawn il-pajjiżi minħabba l-COVID. Dawn huma l-aħjar variables li aħna sibna li anka infatti ġew infaħra wkoll u ġew diskussi anka fil-Health Security Committee li huma variables li huma tajbin ħafna biex inti tkun tista' tqabbel pajjiż ma' ieħor. U għalhekk li aħna qegħdin inħarsu li meta jkollok persuni li jimxu minn posta li ieħor minn dawn il-pajjiżi ma jkunx hemm bżonn il-kwarantina. Però fejn ħajkollna ċirkustanzi li jista' jkollok xi każ, aħna meta jiġu dawn il-passiġġieri qegħdin ukoll nibqgħu nitolbu bħalma konna qegħdin nagħmlu dejjem il-passenger locator forms fejn inti ħajkollok informazzjoni tal-persuni, id-dettalji tal-persuna u anke u fejn ikun qiegħed joqgħod. Ġifieri hija sitwazzjoni fejn aħna nkun nistgħu propju jekk ikun hemm xi każ nkun nistgħu nagħmlu l-monitoraġġ. Fuq is-sitwazzjoni fuq l-ajruplani ħajkun naqra differenti milli konna nesperjenzaw it-titjiriet qabel il-COVID. Għaliex ukoll l-Assoċjazzjoni tal-Airlines ukoll ħarġet il-linji gwida ta' kif għandu jsir l-ivvjaġġar u anke l-precautions li jkunu qegħdin jittieħdu fuq l-ajruplani biex jekk min ikun qiegħed jivvjaġġa ikun jista' jħossu wkoll safe. Grazzi, Kelly Peplo, One News. Professur Gawci, semmejtu kol il-protokoll il-ġodda tista' tgħid li se jitlu fis-seħħ fl-ajruport fuq l-ajruplani, se jgħaddu wkoll għall cruise liners dawn il-protokoll il-ġodda u Prim Ministru.
għaddit ftit aktar minn ġimgħa mindu reġgħu fetħu uħud mill-istabbilimenti kummerċjali. Il-protokolli il-ġodda issa li kellhom ġimgħa ċans joperaw bihom. Kif x'feedback kellkom bħala gvern minn dawn il-negozji u jekk kellhom xi ċans xorta jagħmlu l-qlieħ dawn in-negozji avolja bi protokolli ġodda wkoll. Għandix dwar l-aħħar domanda l-Professur Gawci mbagħad dwar l-ewwel domanda. Il-rispons li kellna f'dawn l-aħħar ġranet kien wieħed inkoraġġanti, ma nistax nitkellem illi kollox ġilura normali, ma kien hemm rispons li kien wieħed inkoraġġanti u l-pass li ser nagħmlu nhar il-ġimgħa, ġifieri fil-5 ta' Ġunju, se jkun anke għal dak l-istabbilimenti li huma diġà miftuħin is-simplifikazzjoni tal-protokolli li l-protokolli iktar milli nitkellmu dwar protokolli qed nitkellmu dwar 3 prinċipji. Ħadd met jgħid il ħadd neħi l-protokolli, jekk inti sibt mod kif taħdem dak il-protokolli, naturalment kulħadd imbagħad jaġġusta għal dik ir-realtà. Ma dawk it-3 prinċipji li tkellimna dwarhom kemm Chris, Charmaine kif ukoll jiena, social distancing, l-iġjene, kif ukoll l-ilbis tal-maskla f'dawk il-postijiet illi huwa indikat, wieħed jimxi ma' dak il-prinċipji u hemmhekk se jkollna mod kif l-istabbilimenti kummerċjali tagħna, kif is-soċjetà fl-aħħar mill-aħħar b'mod ġenerali taħdem b'mod iktar effiċjenti, b'mod iktar tajjeb, però fl-istess waqt se nibqgħu nżommu l-prekawzjonijiet li huma meħtieġa. Ma spjegajniex illum punt ftit differenti dwar x'infetaħ u x'ma nfetaħx għax prattikament infetħu l-attivitajiet kollha b'eċċezzjonijiet żgħar, però xtaqt insemmi l-punt għax jidher li huwa rilevanti tal-contact sports wara li għamilna l-assessments rilevanti jidher illi l-ftuħ ta' attivitajiet fejn jinvolvi contact sports għadu mhuwiex indikat f'dan il-mument dik hija xi ħaġa li tkun tista' tiġi miżura li tkun tista' tiġi rilassata aktar il-qudiem u dan juri kemm verament għamilna mhux biss saru risk assessments imma risk assessments daħlu dettall ma jfissirx li ma jaħrab xejn u għalhekk użajna dal-mekkaniżmu wkoll li nħabbru numru ta' ġranet qabel ikunu ħejtħlu dawn it-tneħħija ta' restrizzjonijiet fis-seħħ biex imbagħad jekk ikun hemm fine tuning ta' miżuri wieħed ikun jista' jisma' wkoll jisma' lin-nies, jisma' reazzjonijiet tan-nies u fejn hemm bżonn wieħed jaġġusta din hija sitwazzjoni fluida anke għal dak li huma risk assessment, sitwazzjoni fluida li wieħed irid jifhem li taġġusta minn żmien għal żmien. Dawn il-ftuħ li qegħdin insemmu anka il-corridors aspect dan japplika propju għal direct flights fejn inti aħna nkunu qegħdin naraw li dawn il-persuni jkunu qegħdin fl-aħħar 4 ġimgħat ikunu qegħdin propju jgħixu f'dawn il-pajjiżi. Għaliex dawn huma l-pajjiżi fejn aħna għamilna l-assessment u rajna li l-epidemioloġija hija tajba biex aħna nkun nistgħu naċċettaw li jkun hemm travel, jiġifieri japplika biss għal direct flights. Nirringrazzjakom mill-ġdid, grazzi lilkom sinjuri ġurnalisti, kien pjaċir kbir għalija li rġajna iltqajna. Din il-ġimgħa tfisser ġranet l-eluq ta' ġimgħat diffiċli għalina bħala poplu, però wara il-maltemp dejjem jiġi l-bnazzi. U issa qegħdin ngħixu dan il-mument ta' bnazzi, il-bnazzi wasal għaliex flimkien ma kienet sitwazzjoni ta' kaptan wieħed li kien sod, imma kienet sitwazzjoni ta' sforz kollettiv ta' poplu wieħed, ta' poplu maqut li warrab id-differenzi kollha tiegħu, fittex dak illi jaqdu, femna kollha kemm aħna femna li kellna qudiemna ġimgħat li kienu diffiċli, ġimgħat fejn fost oħrajn kellek l-inċertezza ta' dak illi kien ġej. Kif spjega tajjeb Chris, illum ferm aktar ippreparati għal dak kollu li jista' jinqala mhux biss qed nitkellmu dwar sitwazzjoni ta' COVID, imma b'mod ġenerali għandna sistema ta' saħħa f'pajjiżna li komplejna ġibnija aktar robusta milli kienet waħda robusta ħafna bekk kellna dawn ir-riżultati tajbin. Komplejna saħħaħnija, komplejna ninvestu fil-sistema tas-saħħa tagħna għaliex l-ekonomija ippermettiet. Illum huwa l-mument li nerġgħu niffukaw fuq l-ekonomija, li nkomplu nsaħħu l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. L-ekonomija u s-saħħa mhux tal-li ma jeskludux lil xulxin, tal-li jikkumplementaw lil xulxin. Ma jistax ikollok sistema ta' saħħa b'saħħitha mingħajr ekonomija tajba u ma jistax ikollok ekonomija tajba jekk m'għandekx is-saħħa tal-poplu tagħna fuq qudiemnet. Għalhekk dawn iż-żewġ aspetti jikkumplementaw lil xulxin. Inħares il quddiem biex nhar it-tnejn illi ġej inniedu il-budget multimiljonarju li se jkompli jagħti l-kuraġġ lin-negozji tagħna, lil-ħaddiema tagħna ejja ħalli nħarsu l quddiem bħala poplu Malti wieħed, Awċi wieħed, għandna futur sabiħ ħafna. Nirringrazzjakom. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik
u għajdila grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.